flimkien nistgħu niddiskutu u nagħmlu l-aqwa deċiżjonijiet għas-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt intervent li għamel taħt it-tinta fl-Imqabba bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema is-saħħa lil Maltin. Dwar is-settur tas-saħħa, Dr. Abela sostna kif pajjiżna irnexxielu jibni sistema robusta u jiġġieled pandemija globali. Dan huwa l-iprem eżempju ta' kemm is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna b'saħħitha. Intqal kif il-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet kuraġġużi anke bl-għeluq tal-Isptar Monte Carmeli u l-kura akuta tingħata f'post dejn l-Isptar Mater Dei. Dan flimkien ma' kif il-kura fis-saħħa mentali qed tingħata fil-komunità. Hawnhekk semma wkoll kif Gvern Laburista irnexxielu iwassal għal ftehim kollettiv tal-infermieri u l-qwiebel l-aktar pakkett b'saħħtu għal ħaddiema f'dan is-settur. L-investiment li għamilna fir-riżors umana fil-qasam tas-saħħa l-ftehim kollettiv tal-infermiera, wieħed mill-iktar b'saħħtu tal-qwiebel ukoll, fejn hemmhekk tajna inċentivi finanzjarji b'saħħithom f'settur illi huwa tant importanti. Imma mbagħad dak iġibek għal domanda oħra. Domanda oħra għal dawk li qed jgħidu ma immur jew ma mmurx nivvota fl-ewwel jew fit-8 ta' Ġunju. X'differenza se nagħmel? Il-politika x'differenza tagħmel f'dan il-pajjiż? Il-politika ħbib tiegħi hija dik li bis-saħħa tagħha jittieħdu id-deċiżjonijiet kollha li tħaddidna dwarhom illejla. Hawnhekk Dr. Abela semma wkoll kif riċentament twaffqet fondazzjoni biex tmexxi ċ-Ċentru tar-Riċerka u l-Innovazzjoni dwar il-kanċer f'pajjiżna. Il-Prim Ministru temm l-intervent tiegħu fl-Imqabba b'dan il-messaġġ. Fit-8 ta' Ġunju tibagħtu messaġġ ċar u b'saħħtu ta' x'politika tridu għal pajjiżna, ta' x'direzzjoni strateġika tridu għal pajjiżna, jekk tridux illi daw l-investimenti multimiljonari li semma ġew aktar qabli fil-qasam tas-saħħa mentali, fil-kura tal-onkoloġija, inwassluhomx, jien nemmen li nistgħu nwassluhom, għandna l-aqwa nies biex jistgħu jimplementawhom, però llum indur fuqkom, issa għandna bżonn li intom tatuna is-saħħa tagħkom biex dik is-saħħa tagħkom nagħtuha lura f'ħafna u ħafna ħidma, is-saħħa lill-Imqabbin, is-saħħa lill-Awċin u s-saħħa lill-Maltin. Grazzi lilkom.